Saint Teresa of the Roses, I will come to you each night, near the altar in the chapel. I will pray by candlelight. Saint Teresa of the Roses, won't you kindly hear my prayer? Give your blessings to my sweetheart and the love that we both share. Won't you guide us and protect us through the years that lie ahead? Won't you fill our hearts with sunshine on the day that we are wed? You're the little flower of heaven, guiding all who come to you. Saint Teresa of the Roses, I know you'll make my prayer come true. Jien Sister Teresa insellimlek u nilqek għal programm ieħor Santa Teresa tal-Bambin Ġesu tallimna il-paċi miegħek. Insejħu tminita qaddisa fostna fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Ninġabru għaziz semija ħanajdu din it-talba sabiħa. Alla ta' mħabba blaqis, intu għed tissalna tijak li ċkejkni l-umli, enna nimxu fi triq tal-fiduċja u l-imħabba li qed tallimna Santa Teresa tal-Bambin Ġesu, sabiex bit-talb tagħha aħna naslu biex narfu il-glorja tiegħek għal dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Mela infakkarkom eżis simmija li bdejna manuskritt B li huwa ittra lill-oħta Mari li talbita tkellima fuq dak li hija esperjenzat meta hija għamlet irtir weħda u talbita bil-qalbek biex dak li tkellmu bejnietom jiġi miktub. U Teresa waqt li qed tgħallem lill-oħta qed tgħallem lili u lilek u propju tkompli tgħidilna hawnhekk ara. Dan huwa dak kollu li Ġesu irid minna. X'irid minna? U meħti għal Ġesu mu meħtieġ ebda miltana, imma jitlob biss minna imħabbitna, għax dan l-istess Alla li jiddikjara li ma għandu ebda ħtiġa li jgħidilna meta jkun bil-ġuħ ma qatx jaħsibha biex jittalla ftit ilma mingħand is-Sammaritana. Kien bilaċ imma meta qala tini nixrob kienet l-imħabba tal-imsejkna ħlejqa tiegħu li l-ħalliq tad-dinja kollha kien qiegħed jitlob kellu laċċ ta' mħabba. Jiena nħossa aktar minn qatt qabel. Ġesu huwa niexef bilaċċ għax hu ma isimgħu din li ġejja kemm isabiha. Bladna Ġesu huwa niexef bilaċċ għax hu ma jiltaqax ħlief ma' min huwa ngrat u bieret fost id-dixxipli tiegħu tad-dinja u fost il-maħbubin tiegħu stess. Ftit huma qlub li jsib li jintelqu fih bla ma jżommu xejn għalihom għax xifmu l-ħlewwa kollha tal-imħabba blaqis tiegħu. Għażiża uħti, kemm aħna x-xurtjat qed tgħid lill-oħta Marja id-darba, aħna li nifmu l-ħwejjeġ moħbija u intimi tal-arustana li kieku int kellek tikteb dak kollu li taf, kieku kien ikonna paġni mill-isbaħ x'naqraw. Imma jien naf li inti tagħżel li tosf fil-qiegħ ta' qalbek il-ħwejjeġ moħbija tas-Sultan waqt li lili tgħidli li huwa taġieħ li wieħed ixandar l-emejjel tal-aktar oli. Insib li inti għandek raġun li żomm miskiet
wa biss biex noġob lilek li jiena qiegħda nikteb dan il-kliem għax inħoss li ma jistax ikun li nuri bl-lingwaġġ tal-bnedmin il-ħwejjeġ moħbija tas-sema. Hekk li wara li nkun ħażejt paġna wara oħra insib li kun għadni lanqas biss bdejt. Imma ta' orizzonti hekk diversi, tiżwieq tal-wien blaqat, hekk mhux xorta illi biss it-tavlozza tal-pittur divin tista' tagħtini wara l-lejl ta' din il-ħajja. Lil-wien li huma tajba biex impitter l-ġubijiet li hu nnifsu jarraf bihom lill-għajnejn ta' ruħi. Aziza uħti, intlabni niktiblek il-ħolma tiegħi u d-dottrina żgħira tiegħi kif issejħilha int. Dan għamiltu fil-paġni li ġejjin, imma b'mod hekk ħażin li jidilli ma jistax ikun li tifhimni. Forsi se ssib li fi kliemi qiegħda nkabbar il-ħwejjeġ iż-żejjed. Filli, dan żgur li huwa ġej mill-istil xejn sabiħ tiegħi li żgurak. Li fir-ruħ ċkejkna tiegħi ma kabbart xejn iż-żejjed, f'ruħi kollox huwa fil-kalma u fil-mistrieħ. Jienu nikteb huwa lil Ġesu li qiegħda nkellem la darba bekk inħossa ħaġa aktar ħafifa li nfisser ħsibijieti. Dana kollu dan jaħasra ma jnaqqas li jkunu nfissra b'mod tassew ħażin. Avolja tittajti qed naqqajdhom lil Ġesu, din dejjem daqs kemm jum li qed titkellem dan il-lingwaġġ. U issa sa tkompli hekk f'dan l-istess manuskritt B ħad tkompli itkellem l-oħta fuq it-triq iż-żgħira ta' tfulija spiritwali. U qed tallem lili u lilek. Eżis semmija nagħmlu attenzjoni għal dan li qed tallimna lill-Qaddisa. 8 ta' Settembru 1896 lill-Aziza tiegħi Sor Marija tal-Qalb Imqazza. O Ġesu maħbub tiegħi, min jista' jgħid bliema ħniena bliema ħlewwa, int qiegħed tmexxi lil ruħi kif jogħġbok tagħmel jiddi r-raġġ tal-grazzja tiegħek ukoll f'nofs l-istess tempesta l-aktar sewda. Ġesu, it-tempesta rbombjat bil-qawwi f'ruħi minn dakinhar tal-festa sabiħa tat trionf tiegħek, il-festa glorjuża tal-Għid il-Kbir, meta f'wieħed mis-sibtijiet ta' Mejju waqt li kont qiegħda naħseb fil-ħolm misterjuż li xi drabi tħalli li joħolmu bih xi rwieħ, qed li l-nifsi dan il-ħolm żgur li jkun ilhom faraġġ ħelu ħafna, imma jien ma tlabx għalija ħolm ta' din ix-xorta. Fil-għaxija, ir-ruħ ċkejkna tiegħi waqt li bdiet taħseb fuq is-sħab li kien qiegħed jattila s-sema tagħha, tennit mill-ġdid li l-ħolm sabiħ ma kienx għalija u raqdet f'nofs it-tempesta. L-Qaddisa tuża is-simbolu tat-tempesta qalila għat-tiġrib tas-sew kbir li kellha tgħaddi minnu waqt it-tentazzjonijiet kontra l-fidi li bdew jiġuha propju fil-Għid il-Kbir. Qed terġa' tgħid hekk raqdet f'nofs it-tempesta. Il-għada kien l-10 ta' Mejju, it-tieni ħadd tax-xahar ta' Marija, forsi l-anniversarju tal-jum li fih il-Verġni mbirka u ġobha titbissem lil fjur żgħir tagħha ta' kienet marida u l-Madonna rata titbissmilha u fejqitha. Bad bexbix tal-jum sibt ruħi f'ħolma, f'xorta ta' gallerija u kien hemm ħafna nies oħra. Imma kienu l-bogħod. Il-madre tagħna waħedha kienet ħdejja. F'daqqa waħda bla ma rajt kif daħlu rajt qudiemi 3 sorijiet di fil-ħolma, Karmelitani, libsin il-kappa bajda tagħhom u l-velu kbir, delli li kienu ġejjin għal-madre tagħna. Imma dak li fimt b'mod ċar huwa li kienu ġejjin mis-sema
U għed fil-qiegħ ta' qalbi kemm kont inkun ħinja li kieku kelli nara il-wiċċ ta' waħda minn dawn is-sorjiet Karmelitani. U mill-ewwel bħalli kieku t-talba tiegħi kienet ġiet mismuha minna li twal waħda minn dawn il-qaddisin resqet lejja. U jien qbadtu nżilt tal-kubtejja. U xena, il-Karmelitana ollit il-velu tagħha. Jew aħjar refatu ftit u għattitni bih. U bla ma stajt nisbalja għaraft l-venerabbli Anna ta' Ġesu, il-fundatriċi tal-Karmelu Terezjan fi Franza. Kienet modija b'qaddisa di, wiċċa kien sabiħ biżbuħija kollha kemmi spiritwali. Ebda raġġ ma kien ħireġ minna u bda dan kollu minkejja l-velu li kien qiegħed jattina tnejn rajt lil dan il-wiċċ tas-sema jiddi b'dawl ħelu li ma jistax jitfisser li kien ħireġ minnu stess. Ma nistax infisser il-ferħ ta' ruħi la darba dawn il-ħwejjeġ jien ħassu iżda ma jistawx jitfissru bil-kliem. Għaddew ħafna xhur minn wara din il-ħolma ħelwa b'dana kollu t-tifkira li ħalliet f'ruħi ma tilfet xejn mill-friskezza tagħha, mill-għaxqiet tagħha tas-sema. Għadni nara l-ħarsa u t-bissima mimlijin imħabba tal-venerabbli madre nemmen li għadni nħoss iż-żejjej li għamlitli. Meta rajtni maħbuba beħlewa kbira għazzardajt ngħidilha dan il-kliem u madri tiegħi nitolbok bil-ħniena għejdli jekk il-mulej u xsejjer iħallini fit-tul fuq l-art se jiġi joħodni malajr. Waqt li tbissmet bil-ħlewwa din il-qaddisa wieġbet bil-ħen baxx. Iva, malajr, inwedek. U żidt ngħidilha madre tiegħi għejdli wkoll jekk Alla jridx minn għandi xi ħaġa aktar mill-emejja li msejkna u żgħar tiegħi u mix-xewqa tiegħi jinsab ħini bija. Ekku din Teresa naraw li din qaddisa kienet dejjem moħħa li tkun toġob lil Alla f'kollox. Dejjem ridet tkun taf Alla u x'ħini bija. Tistaqsi minn hemm u tistaqsi minn hawn. U wiċċ din il-qaddisa ħadera kollha minn qabel illi lanqas kont tista' xxebbaħa aktar ma meta kelmitni l-ewwel darba. Issa l-ħarsa u ż-żejl tagħha kienu l-ogħla fost kollha kemm huma t-tweġibiet dan kollu. Hi qalt li Alla ma jrid ebda ħaġa oħra minn għandek huwa ħini bik, ħini ħafna. Wara li mill-ġdid żelet bija b'imħabba akbar milli l-aħjar fost l-ommijiet setet tagħmel ma' binta rajta titbiet minni. Qalbi kienet mitlufa fil-għena, iżda ftakart fħuti għax taqt nitlob xi grazzja għalihom ukoll, ma jaħasra stembaħt. O Ġesu. It-tempesta ma baqgħetx fl-eqel tagħha għax is-sema sar kalm u seren. Emmint ħassejt li hemm sema u li din is-sema huma mimlija bl-erwieħ li jħobbuni li jħarsu lejja bħala bintom. Din l-impressjoni tibqa' f'qalbi aktar u aktar minħabba li l-venerabbli madre Anna ta' Ġesu kienet għalija sa dakinhar indifferenti għal kollox, la qatt ma kont sejjaħt l-għajnuna tagħha u lanqas qatt ma kien jiġini f'moħħi l-ħsieb tagħha li f'meta kont nismagħhom jitkellmu fuqha li ma kienx ta' sikwiet. Għalhekk meta fimt sa liema gratu li kienet tħobbni u kemm jien kont indifferenti lejha, ħassejt li l-qalbi ddub l-imħabba u l-gratitudni mhux biss lejn din il-qaddisa li kienet ġiet iżżurni imma wkoll lejn l-imberkin kollha li jgħixu fis-sema. O maħbub għażiż tiegħi, din il-grazzja ma kienitx ħlief il-bidu ta' grazzja akbar li inti rid tfawwarni bihom. Ħallini imħabba waħdanija tiegħi li nfakkarhomlok illum li huwa s-sitt anniversarju tal-unjoni tagħna.
Aħfilli Ġesu jekk lanqas nibqa' nirraġuna sewwa biex intennilek ix-xewqat tiegħi, it-tamiet tiegħi li jmissu l-infinit, aħfilli u fejjaqli lir-ruħi billi tagħtiha dak li jekk tittama. U se tibda tajt ix-xewqat. Tixtieq li nkun arusa tiegħek o Ġesu, li nkun karmelitana, li nkun bil-għaqda tiegħi miegħek om tal-erwieħ. Dan għandu jkun biżżejjed għalija, imma mhux hekk. Bla dubju dawn it-tlet privileġġi u bata bil-ħaq il-vokazzjoni tiegħi, karmelitana, arusa u om. Imma b'dana kollu nħoss ġewwa fija sejħa oħra. Inħoss il-vokazzjoni ta' gwerrier, ta' saċerdot, ta' apostlu, ta' dottur, ta' martri. Fl-aħħar inħoss ħtieġa, ix-xewqa li nwetta għalik o Ġesu il-emejjel kollha l-aktar erojċi, inħoss fruħi kuraġġ ta' kruċjat, ta' gwardja tal-Papa. Irrid kieku immut fil-kamp tal-battalja għad-difiża tal-Knisja. Inħoss ġewwa fija il-vokazzjoni ta' saċerdot. Ekku Sur Teresa ridet tagħmel ħafna sagrifiċċji għal-medimin sa fuq kollox femet li kellha tħobb fit-talb tagħha lis-saċerdoti u l-missjonarji kollha. Bliema mħabba o Ġesu kont inżommok f'idejja meta għall-kliem tiegħi kont inżel mis-sema. Bliema mħabba kont natik lill-erwieħ imma jaħasra għalkemm nixtieq li nkun saċerdot nibqa' mistaġba u ngħid għall-umiltà ta' San Franġisk tas-Sisi. U nħoss is-sejħa li nimxi fuq l-eżempju tiegħu billi ma nilqax id-dinjità għolja tas-saċerdozju. O Ġesu, imħabba tiegħi, ħajja tiegħi kif nista' naqqad flimkien dawn is-sejħat kontra xulxin. Kif nista' nagħmel realtà dawn ix-xewqat ta' l-imsejkna ruħ ċkejkna tiegħi. Minkejja ċ-ċokon tiegħi jien kieku rrid indawwa l-erwieħ bħal profeti u d-dutturi, inħoss is-sejħa li nkun apostlu, irrid kieku niġri mal-art kollha biex nippridka ismek u nħawwel is-salib glorjuż tiegħek fuq l-art ta' dawk li ma jemmnux. Iżda hu maħbub tiegħi. Missjoni waħda ma tkunx biżżejjed għalija għax inkun irrid inxanda l-Evanġelu fl-istess ħin mal-5 naħat tad-dinja sa fil-Gżejjer l-aktar imbeda. Irrid kieku nkun missjonarja mhux biss għal ftit snin imma li kon dan mill-bidu tal-ħolqien u l-nissokta nkun dan sa tmiem tas-sekli. Sta fuq kollox u maħbub Salvatur tiegħi. Irrid kieku nxerred demmi għalik sal-aħħar qatra. Il-martirju kien il-ħolma ta' Żożiti u din il-ħolma kibret miegħi fil-kjostri tal-Karmelu. Iżda hawn ukoll inħoss li l-ħolma tiegħi hija bluha għax ma nafx nixtieq għamla waħda ta' martirju. Sabiex naqta' xewqti għal kollox kont kieku neħtieġhom kollha. Bħalek karus tiegħi li tistħoqlok kull qima kont kieku rrid niġi fraġellata u msalba. Irrid kieku immut imqaxxa bħal San Bartilmew. Bħal San Ġwan kieku rrid inkun mazza fiż-żejt jali. Nixtieq kieku nġarrab it-torturi kollha li ġew mogħtija lill-martri ma' Santa Agnese u Santa Ċeċilja. Irrid kieku miet tonqi għax-xabla bħal Giovanna d'Arco, oħti l-Aziza. Irrid kieku nsejjaħ bleħen baxx hemm f'nofs il-ħoġġiġa li sem tiegħek. O Ġesu, meta naħseb fit-turmenti li jgħat ikunu x-xorti tal-insana fi żmien l-Antikrist, inħoss il-qalbi taqbes bil-fer u rrid kieku li dawn it-turmenti jiġu merfuqajn għalija. Ġesu, li kieku kelli nikteb xewqati kollha, kien ikolli nissellef fil-ktib tiegħek tal-ħajja li fih jinsabu miġbura l-emejjel tal-qaddisin kollha u daw l-emejjel irrid kieku inkun temmejthom għalik. O Ġesu tiegħi, x'sejjer twieġeb għal dawn il-bluħat tiegħi? Hemm xi ruħ iċken u aktar blaħila
minn din tiegħi. Dana kollu minħabba l-istess ġufija tiegħi inti joġbok mulej li tem ix-xewqat żgħar tat-tfal tiegħi u llum irrid intemm xewqat oħra li huma akbar mill-univers. Fil-ħin tal-orazzjoni, ix-xewqat tiegħi ġeluni nsofri veru martirju u għalhekk ftaħt littra ta' San Pawl biex insib xi tweġiba u waqa' taħt għajnejja l-kapitlu 12 u 13 tal-ewwel littra lil Korintin u qrajt fl-ewwel wieħed minn dawn it-tnejn li ma nistgħux inkunu l-kol apostli, profeti, dutturi, li l-Knisja hija magħmula minn membri diversi u li lajn ma tistax fl-istess ħin tkun lit ukoll. It-tweġiba kienet ċara. Iżda ma qatetlix xewqti, ma tatnix il-paċi, bħalma l-Madalena waqt li tbaxxiet il-ħin kollu lejn il-qabar vojt waslet biex sabet dak li kienet qiegħda tfittex. Hekk jien ukoll waqt li tbaxxejt sal-qiegħ tax-xejn tiegħi. Intrefajt hekk il fuq illi stajt nilħaq il-għan tiegħi. Bla ma qtajt qalbi issuktajt il-qari tiegħi u din is-sentenza farġitni ħafna li tajtek. Ħabirku bil-ħeġġa għal doni l-aktar perfetti, imma junnurikom triq li taddihom il-kol. U l-Apostlu jfisser kif id-doni kollha l-aktar perfetti ma huma xejn mingħajr l-imħabba. Li l-imħabba hija it-triq eċċellenti li żgur tieħu antalla. L-imħabba hija it-triq eċċellenti eżis semmija qed tallimna Tereżina wkoll li żgur tieħu għal antalla. Fl-aħħar konċept il-mistrieħ. Meta qatt naħseb fuq il-ġisem mistiku tal-Knisja, ma raft li l-nifsi fl-ebda membru infisser minn San Pawl jew aħjar rid nkun magħrufa fihom kollha. L-imħabba tatni ċ-ċavetta tas-sejħa tiegħi. Fimt li jekk il-Knisja kellha ġisem magħmul minn membri diversi, dak l-aktar meħtieġ u l-aktar nobli fost kollha ma setax ikun ilha nieqes. Fimt li l-Knisja kellha qalb u din il-qalb kienet taqbad bil-imħabba. Fimt li l-imħabba biss kienet tħaddem il-membri tal-Knisja u li kieku l-imħabba kellha tasal biex tintefa' l-apostli ma kienux jibqgħu jixandru l-Evanġelu, il-Malti ma kienux jibqgħu lesti li jxerdu demmhom. Fimt li l-imħabba tiġbor fija il-vokazzjonijiet kollha, li l-imħabba hija kollox, tħaddan iż-żminijiet kollha u l-imkejjem kollha f'kelma waħda li hija eterna. Imbagħad barra minn innifsi fit-telfa tal-fereħ kbir tiegħi għajjat o Ġesu, imħabba tiegħi, is-sejħa tiegħi fl-aħħar sibta. Il-vokazzjoni tiegħi hija l-imħabba jew eżis semmija, nagħmluha l-vokazzjoni tagħna din l-imħabba. Iva, sibt posti fiħdan il-Knisja u dan il-post kontajtu li jintu Alla tiegħi fil-qalb tal-Knisja, ommi, jiena nkun l-imħabba u hekk inkun kollox u hekk tkun seħħet il-ħolma tiegħi. Għaliex qiegħda nitkellem minn telf ta' feħ, le dan il-kliem mhux sewwa għax hija aktar dik il-paċi kalma u serena tal-baħar li jilmaħ il-lanterna li trid waslu fil-port u lanterna kollok dawl ta' mħabba. Naf kif nasal saħdejka ta' Ġesu. Sibt is-sigriet kif nagħmel tiegħi il-fjamma tiegħek. Jien minix ħlief ċkejkna blaħila u dajfa b'dana kollu hija l-istess ġufija tiegħi li tagħmilni qalbina biżżejjed biex noffri lili nnifsi bħala vittma ta' imħabba. O Ġesu, fi żminijiet oħra l-ostji safja u bla teba biss kienu joġbu lil-qawwi u s-setan. Xi ġmiel ta' kliem ma tieqaf tiġbaqgħod tismagħha. Sabiex ikunu tajbin quddiemek
il-ġustizzja divina kienu meħtieġa vittmi perfetti. Imma wara l-liġi tal-biża' daħlet il-liġi tal-imħabba u l-imħabba għażlitni bħala sakrifiċċju li jiena ħlejqa hekk dgħajfa u nieqsa minn kull perfezzjoni. Dini l-għażla mhix denja. L-għażla tal-imħabba. Namluha tagħna eżis semmija. Jena nixtieq insellem u nirringrazzja lilek li kont magħna għal dan il-programm. Il-paċi miegħek. Saint Teresa of the Roses, I will come to you each night, near the altar in the chapel. I will pray by candlelight. Saint Teresa of the Roses, won't you kindly hear my prayer? Give your blessings to my sweetheart and the love that we both share. Won't you guide us and protect us through the years that lie ahead? Won't you fill our hearts with sunshine on the day that we are wed? You're the little flower of heaven, guiding all who come to you. Saint Teresa of the Roses, I know you'll make my prayer come true.